jitqarruh Gregory u annunzjata għat-tard. Jew nitħejja għal din l-laqgħa ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija billi nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int irġajt waqqaft id-dinja mġarba billi jibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek ferħ qaddis u għatjena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġuda resaq lejn Ġużeppi u qallu: Iddew Sidi, ħajitkellem il-qaddej tiegħek u jgħid il-kelma f'widnejn Sidi. La tadabx għal qaddej tiegħek għax int bħal Farawn. Sidi kellem il-qaddejja tiegħu u staqsihom: Għandkom missier jew hu? U aħna weġibna lil Sidi: Għandna missier, xieħ u tifel żgħir, bin xuħitu. Ħuh miet u miet min ta' ommu, baqa' u waħdu u missieru jħobbu. U inti qed lill-qaddejja tiegħek: Niżlu li hawn ħanixħet għajnejja fuqu. Jekk ħukom iż-żgħir ma niżilx magħkom, ma tarawx iżjed wiċċi. U ġara li meta tlajna għand missieri il-qaddej tiegħek, ħabbarnilu kliem Sidi. Meta mbagħad qalilna: Erġgħu morru u ixtru ftit qamħ. Aħna dnilu ma nistgħux ninżlu hemm jekk ikollna magħna ħudna żgħir. Ninżlu għax ma nistgħux naraw wiċċ dak ir-raġel jekk ħuna żgħir ma jkunx magħna. U l-qaddej tiegħek missier qalilna: Intom tafu li t-tnejn weddilti l-marti. U wieħed telaq miħdejja u jienet qattawh b'ċejjeġ u s'issa ma rajtux iżjed. U jekk issa teħduli lil dan ukoll minn qudiemi, wiċċi tiġrilu xi ħsara. Intom tniżlulix u xjuħiti fil-qabar blali. U Ġużeppi ma felaħx iżomm iżjed quddiem dawk li kienu madwaru u għajjat: Oħorġu l-kulħadd minn qudiemi, u ma kien hemm ħadd ħdejh. Meta Ġużeppi wera ruħu lil ħutu u għajjat u beka. Semmaħu l-Eġizzjani u semmaħu ukoll in-nies kollha ta' dar il-Farawn. U Ġużeppi qal lil ħutu: Jiena Ġużeppi, għadu ħaj missieri. U ħutu ma felħux iweġbuh għax baqgħu mibluwejn quddiemu. U Ġużeppi qal lil ħutu: Ersqu lejja. Huma resqu lejh u qalilhom: Jiena Ġużeppi, ħukom li intom battuni għall-Eġittu. U issa la tagħlux u la titkeddux għax battuni għal hawn, għax biex tibqgħu ħajjin intom Alla batni hawn qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Flimkien? Fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Bat il-ġuħ fuq l-art. Erdilhom il-qaħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom ir-raġel, il-Ġużeppi, mibjuħ bil-sir. Flimkien? Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel il-mulej. Rabtulu riġlieħ bil-ktajjen, dawrulu l-ħadid ma' għonqu. Sakemm seħ dan dak li kien ħabbar il-kelma tal-mulej, rebbieħ ħarġitu. Flimkien? Iftakar fi ħwejjeġ il-kbar li għamel il-mulej. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkmu l-poplu ħelsu. Għamlu sit fuq id-dar tiegħu. Ħallilu fidejh ġidu kollu. Flimkien? Iftakru fi ħwejjeġ il-kbar li għamel il-mulej. Fl-14-il, il-ġimgħa, il-ġurnata tal-ħamis. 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 Fl-14-il, il-ġimgħa, il-ġurnata tal-
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Iż-żmien huwa mitmum, indumu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Intom u sejrin x'għandru wejdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Fejqu il-morda, qajmu il-mejtin, fejqu il-lebrużi, keċċu ix-xjaten. B'xejn ħadtu u b'xejn għatu. Tfittux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa triq, la żewġ tilbiesi, la qrieq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikun hemm min jixraqlu tmorru għandu, wibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, selmu lin-nies tagħha, u jekk tkun dar li jixilqilha, ħajjiġi fuqha is-sliem tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħajjerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom, uħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru it-trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jerġa' jlaqqana ma' Ġesu li qed jibgħat l-apostli tiegħu. Qed jibgħathom biex ikomplu nistgħu ngħidu il-missjoni li beda hu. U hawnhekk Ġesu qisnu qegħdin nistgħu ngħidu li qed jagħti l-istruzzjonijiet. Ħafna drabi jekk jien ser immur vjaġġ jew jekk jien ħamur nagħmel xi ħaġa, qabel nikkalkula u nipprova naħseb għal ħafna affarijiet li ma jmurx iqqalali xi ħaġa. Però Ġesu qed jissuġġerixxi lill-apostli tiegħu biex ikollhom atteġġjament totalment differenti, biex aktar milli jqogħdu jaħsbu x'jista' jinqala, iżommu bħala skop quddiem għajnejhom ix-xandir tal-kelma t'Alla li jagħmlu r-rieda t'Alla li waslu lill-Alla lill-oħrajn, imbagħad l-affarijiet l-oħra jieħu ħsiebhom hu, ma jeħdux biżżejjed. U din tista' tgħinna wkoll għal ħajja tagħna u relazzjoni tagħna mal-Alla. Kif nafu kull wieħed waħda minna aħna imsejħin. Alla għamel pjan għal kull wieħed waħda minna. Issa jenix konxju tiegħu jew le, jew skoprejtux jew le, dan il-pjan qiegħed hemm u bla marrit qiegħed fih. Kull wieħed waħda minna qegħdin hawn preżenti għandu ħafna relazzjonijiet. Issa min ġenitur ma' tfal, min tfal mal-ġenituri, min fuq il-post tax-xogħol, min jintaqa' f'xi klabb, f'xi assoċjazzjoni, f'xi grupp, min imur il-ġim u jintaqa' mal-oħrajn, min joħroġ jimxi jew jintaqa' fil-pjazza tar-raħal. Ħin kollu aħna nirrelataw ma' xulxin u mingħajr ma rridu minn dawn l-ambjenti li nifrekwentaw minn dawn ir-relazzjonijiet toħroġ is-sejħa ta' għalina. Issa jien nista' b'emili bi kliemi nista' nqarreb lill-oħrajn lejn Alla u nista' noqrob jien lejn Alla, jew ukoll bil-maqlub bi kliemi jew b'emili nista' jien nitbiet minn Alla jew inbiet lill-oħrajn milli jagħmlu r-rieda t'Alla. U hawnhekk Ġesu dak li qal lill-apostli irridu nżommu quddiem għajnejna. Ġesu dejjem kien ixandarhom, iwassalhom, jibgħathom lill-apostli biex ixandru s-saltna ta' Alla,
Aħna rridu nkunu konxi jekk aħna verament insara dan ix-xandir, dan l-eżempju tajjeb tas-Salt Natali, ġifieri tat-tajjeb, qegħdin nagħmluh il-ħin kollu. Jekk naħsbu li dik xi ħaġa ta' ħaddieħor, qed nonqsu mill-vokazzjoni tagħna l-insara. Il-predikazzjoni mhix biss dak li qed nagħmel jien bħalissa li xi ħadd joqgħod fuq pulptu jgħid xi ħaġa, dik biss suġġerimenti jew mod kif wieħed jista' jistimula lilu nnifsu biex jintaqa' malla. Però l-laqa verament malla u l-komunikazzjoni vera tas-saltna issir b'mod sempliċi fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għalhekk jew noqogħdu issa mument tfiskiet jew nirriflettu x'nagħmlu normalment fil-ġurnata tagħna ma' min niltaqgħu xi kull atteġġjament tagħna matul il-ġurnata u jew insaqsu lilna nfusna u jgħidu b'dak li qed nagħmel, b'dak li qed ngħid, qed iwassal is-saltna ta' Alla jew qed iwassal lili nnifsi jew affarijiet oħrajn. Fiskiet nitolbu fuq dan. Nistaqnu bil-wifqa u resqu t-talb tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqifijiet tas-saċerdoti, għall-katekisti biex il-Knisja tkompli tkun dejjem responsabbli mis-sejħa li jien għamiltilha. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għalina l-koll hawn preżenti biex kull wieħed waħda minna jaraf jgħix skont ix-xewqa tiegħek. Nitolbu. Irresqulek Missier ħanin ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, ma' speċjali dawk li huma għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor tagħmilna tenna nagħmlu opri li jxirqu lill-ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna u wara li bil-qawmien tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek Missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Quddies, Quddies, Quddies. Smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet.
Mbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smu. Qaddis ta' sew int mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxibli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel għaw minn tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi Gregori u Annunzjata. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Li
Nitolbu. Issa li mlejtna b'għajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tagħtina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħruk. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.